Kemm nixtieq li ninvistak u Ġesu sagramentat fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li l-qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek irrid nagħtiha bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu qatla tinsini f'idib ta' ma kattar fija bin-nar ta' mħabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek b'mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fehma l-bżonnijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu il-ħobb sħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mallim tagħna. Ħalli fit-Tifkira tal-Papa San Girgor il-Kbir nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Imbirku l-mulej. Issa se nkomplu bl-adorazzjoni tal-ħamis illum lejlit l-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' Settembru se ngħidu t-talba tal-Għasar flimkien.
Is-salmi tal-tieni Għasar se jkunu kollha mill-Komun tar-Rajja tal-Irwieħ. Antikom il-paġna. Paġna 764. 764. Is-salmi mbagħad ikunu paġna oħra 119, għamlu sinjal f'page 119. Is-salmi huwa tal-ħamis tat-tieni ġimgħa. Għamlu sinjal f'paġna 764 ħalli minn hemm nieħdu l-innu u il-responsorju u l-preċi sammexxikom jien u f'paġna 117 għandna s-salmi. Umu bil-wifqa, paġna 764, 764. O Allah, eja ehli hisni, mulej fit-Tifkira. Gloria lill-Missiru lill-Iben u lill-Spiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Alleluja. Bniedem sewwa mudel jiddi ta' virtu niġġulek innu bih nixtiequ nfaħru lilek u l-emejjel kbar ta' Alla. Inti minnu ħtart Ministru biex tissok tal-ħidma tiegħu. Tati glorja lill-Missieru u salvalu l-ġemgħa tiegħu. Ta' klim fi taħta San Pietru fuq il-merla kollha qiegħdet. Mismewit fejn inti tenna, la tinsix il-Knisja mqazza, tħalli qatt lin-naċ ta' Kristu tkun tanqoshom mera tajba. Amen. Sa għamlu sinjal f'paġna 767. Ħalli mbagħad nieħdu lezzjoni qasira. Pawla l-antifoni, ejja hawnhekk fuq il-mikrofon. Is-salmi huma tat-tieni ġimgħa tal-ħamis, paġna 118. Ngħidu l-ewwel, Pawla tgħid l-ewwel sa. Jien għamiltek dawl għal-ġinus biex is-salvazzjoni tiegħek satru fl-art tasal. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bien is-sultan. Biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-msejknin tiegħek. Jinżel mill-muntanji slim lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja. U jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu, isalva l-faqajrin u jrażżan il-min jakkisom. Ħajdum kemm iddum ix-xemx, kemm idum il-qamar minn żmien għal żmien. Jinżel bħax-xita fuq ir-raba maħsud, bħal-ħalba xita li ssaqi l-art bil-għaġġ. Tħaddar fihimu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar
u mixmara satru fl-art. Quddiemu jitbaxxew l-edewwa tiegħu dawk li huma kontrih it-trab jilaqu. Is-slaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Is-slaten ta' Xeba u ta' Saba għotjiet ġibulu. Iqimoh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien jien għamiltek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħek satru fl-art tasal. Il-mulej jisalva l-fqajrin u jeħlishom mill-moħqrija. Għaxu jeħles lil-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jennu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Jeħlishom mill-qer u mill-moħqrija, demmu mażis quddiem għajnejh. Ħajjejx is-sultan għal dejjem, jingħata lilu deb ta' Xeba. Ħajjitolbu għalih dejjem u jberkuh il-jum kollu. Ikun kotran il-qamħ fuq l-art, jola sal-ċaċet tal-oljiet. Ikun il-frott tiegħu bħal Libanu, iħadru l-uċuħ bħal ħaxix tar-raba. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħini. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael, li waħdu jagħmel ħwejjeġ tal-aġeb. Imbirek għal dejjem l-isem imsebbaħ tiegħu, timtela l-art kollha bis-seb tiegħu. Amen, amen. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Il-mulej jisalva l-fqajrin u jeħlishom mill-moħqrija. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Niżuk ħajr mulej, Alla li tista' kollox li intu li kont tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus imtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Lill-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna tal-Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejlu nar jixlijhom quddiem Alla tagħna. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xejn ma ożżew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Lezzjoni, paġna. Wara li naddaftu rwieħkom billi qattu għall-kelma tas-sewwa biex ikolkom tassew l-imħabba tal-aħwa. Ħobbu lil xulxin b'qalbkom kollha u b'qawwa kbira. Intom twelidtu mill-ġdid, mhux minn nisel li jitħassar, imma minn nisel li ma jitħassarx, bis-saħħa tal-kelma ta' Alla li tgħix u tibqa' għal dejjem. Sansibu għal responsorju paġna 768, 768. Nbu bil-wifqa. Dan hu il-ħabib taħutu u jitlob ħafna għal poplu. Dan hu il-ħabib taħutu u jitlob ħafna għal poplu. Huwa taħajtu għal ħutu u jitlob Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Dan hu l-ħabib taħutu u jitlob ħafna għal poplu. Antifona. Dan hu amministratur fidil u għaqli li jissit qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom l-ikel f'waqtu. Għal-mejt il-klim tal-Kantiku ta' Marija l-Magnificat qiegħed paġna 12. Rujt faħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ fall-Salvatur tiegħi. Għaxu xetajni fuċċukun tal-qaddija tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ lili. Għax is-setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu li sem tiegħu.
il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' Drijo xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla jiċkejkni. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawiet lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien dan huwa amministratur fidil waqli li s-sit qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom l-ikel f'waqtu. Kristu l-Qassis il-Kbir imqiegħed għall-bnedmin f'dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Alla. Natuh tifħir xira u bil-miltà kollha nitolbu ngħidulu salva lil poplu tiegħek mulej. Salva lil poplu tiegħek mulej. Inċerrid dawk tal-Aġib u l-Knisja tiegħek permezz ta' mexxejja kbar u qaddisa. Ferraħ dejjem u sebba bl-istess dawl il-poplu Nisrani. Salva l-poplu tiegħek mulej. Indfir tid-dnubiet tal-poplu tiegħek kull meta rajja qaddisa tal-buk pal-Mose. Bit-talb tagħhom ibqa' saffi u qaddes il-Knisja tiegħek. Salva l-poplu tiegħek mulej. Inti konsagrajt għalik il-qaddisin tiegħek minn fost l-aħwa u bat fuqhom l-Ispirtu tiegħek. Għati il-milja tal-Ispirtu Santu lill-mexxejja kollha tal-poplu tiegħek. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Inti nnifsek għoġbok tkun is-sem u l-wirt tar-rajja qaddisa tiegħek. Tħallix li xi ħadd minna l-mifdija b'demmek jibqa' mingħajrek. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Bir-rajja tal-Knisja inti tagħti l-ħajja ta' dejjem lin-naċ tiegħek biex ħadd ma jaħtofhomlok minn idejk. Salva lil ħutna l-mejtin li għalihom tajt ħajtek. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Nitolbu għal dawk il-persuni eżis għalina illi nafu li għaddejjem xi tfixkil fil-ħajja u li jafdaw fil-ħnina u l-modrija ta' Alla. Ngħinuhom u ninterċedu għalihom b'imħabba kbira quddiem il-mulej. Illum fl-okkażjoni ta' dan il-Papa Kbir illi rriforma wkoll il-liturġija, speċjalment il-liturġija tas-salmi tal-kant li aħna qegħdin nagħmlu illum qegħdin naraw ukoll din it-talba sabiħa illi San Girgor kien insista tant biex ngħiduha bil-qalb u bil-fidi. Nippruvaw nitolbu dawn is-salmi għax is-salmi huwa l-espressjoni tas-sentimenti spiritwali li għandna quddiem Alla. Nitolbu l dan il-Papa Kbir biex iħares il-Papa preżenti, il-Papa Franġisku, l-isfijiet tagħna speċjalment l-isfijiet għawċin kemm lill-Isqof Anton u dawk li jinsabu wkoll il-ħamsa l-oħra li jinsabu barra mixtutna. Ja grazzja kbira li dan iż-żmien qegħdin ngħixu fih id-djoċesi tagħna għandha 6 rajja ikkonsagrati medijin fil-ħidma universali tal-Knisja. Ew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni.
u Alla ta' dejjem li tista' kollox, int qiegħed lil San Girgor il-Kbir fuq il-poplu kollu tiegħek biex jagħmillu l-ġid bil-kelma u l-eżempju, bit-talb tiegħu ħares lir-rajja tal-Knisja u r-merħli tiegħek li fdajt f'idejhom u mexxihom fit-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna l Alla, miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Dan għal-misteru ħarku btejna. Ejjew mela naduraw. Dimi riti ġodda surit odma jispiċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sile jaraw li l-Missir radu liben qalbna kollha kultifi lejhom adberik ta' qalbna imħabitna fuq li l-Ispirtu li ġej minnu ħajruko xejnin azgbi. Amen. Nitolbu u Alla li fda s-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatejna nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix mis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikum imbirek Alla, imbirek isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir tal Marija Santissima, imbirka l-Imqazza Immakulata Konċezzjoni ta' imbirek id-Dog glorjuż ta' fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli bil-Qaddisin kollha tiegħu. Karmu lejntom ġnus kollha, sebbu popoli kollha, għax kbira jitlu mana, u kelmet il-mulej huma ħallejjen, glorja lill-Missiru lill-Iben u lill-Ispirtu is-Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla,
Alla itlob għalina midin bihi, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-benefatturi ta' din il-Knisja ħajjunu mejtin missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnate ikulli tritint kif fis-sama hekk da fl-ard. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu huma fis-sem.